Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li fiha qal żewġ affarijiet kontra xulxin. L-ewwel ilment tal-ekonomija qed tikber wisq tant li qed jiġu ħafna ħaddiema barranin u ftit minuti wara qal li Malta mhix kompetittiva. Kienet il-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono li għamlet dawn iż-żewġ dikjarazzjonijiet li jikkontradixxu lil xulxin. Qed ikun madwar 10,000 persuna barranija ġdida fis-sena. Din tfisser 5% tal-working population ta' pajjiżna. Pajjiżna wkoll mill-aspett ekonomiku qiegħed isir ferm anqas kompetittiv biex ikollna attiraw l-investiment dirett barrani. Dan il-kliem jikkontrasta ma' dak li verament qed jiġri f'pajjiżna hekk kif sa ftit tas-sigħat qabel l-istess konferenza stampa, il-Prim Ministru inawgura investiment li se jkun qed jattira aktar xogħol lejn pajjiżna. Investiment li kien saħansitra milquh minn De Bono nnifisha. Qed tgħid li Malta se tinqas kompetittiva. Illum inawgurajna investiment fil-Mosta, kumpanija tal-kripto, ġiet il-Crane Currency, kibret id-delaru. Dak ġifier Malta mhux kompetittiva. Dak huwa tajjeb ħafna. Dwar il-kirjiet, De Bono qalet li l-prezzijiet olew iżda meta mistoqsija x'proposti għandu l-Partit Nazzjonalista dwar dan il-qasam hija qalet li għandu jsir studju. Issa jtakom li jsir studju. Mingħajr studju żgur li ma tistax twassal l-ebda pjan. Madankollu id-deputat De Bono naqset taraf li l-istudju diġà sar mill-Gvern u l-white paper li mistennija tiġi pubblikata dalwaqt hija bbażata fuq dan l-istudju. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li b'din il-konferenza l-Partit Nazzjonalista ikkonferma li f'pajjiżna qed tikber l-ekonomija u jinħoloq il-ġid. Qal li l-miġja ta' ħaddiema barranin iġġib magħha bosta sfidi bħal fil-każ tal-kirjiet, iżda saħaq li hawn il-Gvern se jkun qed jippubblika white paper b'għadd kbir ta' proposti għal dan is-settur.